Fl-2021 fis-swali taċ-ċinema f'Malta u f'Għawdex intwerew 358 film li għalihom inqatgħu madwar 270,000 biljett. Dawn iċ-ċifri ħarġu fl-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrid ukoll kif is-sena l-oħra kien hemm 6 komplessi taċ-ċinema b'25 screen minn dawn 2 jinsabu f'Għawdex. Bejniethom dawn il-komplessi għandhom 1633 siġġu. L-istatistika turi kif l-istess sena il-films intwerew għal aktar minn 21,000 darba li jfisser li kull film intwera 59 darba. Għal films ta' produzzjonijiet Maltin jinxtraw kważi 12,000 biljett li fissru aktar minn 87,000 euro f'439 darba li ntwera l-film. Minnaħa l-oħra l-films barranin inqatgħu madwar 260,000 biljett li fissru kważi 1,881,000 euro f'aktar minn 20,800 darba li ntwera l-film. Fis-sena li fija kien baqa' xi restrizzjonijiet brabta mal-pandemija, in-nies kellhom għażla ta' 358 film jew produzzjoni minn fejn jażlu. Minn dawn żewġ terzi kienu films bistejjer mhux reali. Fl-2021 l-aktar films popolari kienu No Time to Die, Spider-Man No Way Home u Fast and Furious 9. Il-ħin medju tal-films li ntwerew fiċ-ċinema kienu ta' bejn 76 minuta u satejn. Intant l-istatistika tal-NSO turi wkoll kif is-sena l-oħra il-ħaddiema fis-swali taċ-ċinema f'pajjiżna kienu jgħoddu għal 77 persuna li aktar minn 79% minnhom jaħdmu fuq bażi part-time.